Minn nhar it-tnejn li ġej se tiżdied tilqima ġdida b'xejn għat-trabi kollha li twildu mill-ewwel ta' April li għadda, dik tal-pneumococcus li tilqa' kontra l-pulmonite kif ukoll infezzjonijiet li tagħti fil-widnejn, fl-imnifsejn kif ukoll fil-moħħ. Din it-tilqima tingħata fi 3 dożiet. L-ewwel waħda li trabi ta' 8 ġimgħat, it-tieni meta jkollhom bejn 3 u 4 xhur u l-aħħar waħda meta jgħalqu sena. Intant, minn nhar it-tnejn ukoll, it-tilqim kollu fuq il-formularju tal-Gvern li kien qed jingħata biss fi 3 ċentri tas-saħħa biex titnaqqas l-espożizzjoni tal-COVID-19 fil-komunità se jerġa' jibda jingħata miċ-ċentri tas-saħħa kollha madwar il-pajjiż b'appuntament. Peress li t-tilqim kien qed isir miċ-ċentri tal-Mosta, il-Furjana u Rabat Għawdex, din ikkawżat tnaqqis l-rata ta' tilqim f'dawn l-aħħar xahrejn b'25% għall-MMR Ġermaniża u b'50% għall-Gattone. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret isir filgħodu, Victoria Farrugia Sant'Angelo, chairperson tal-Kumitat dwar l-Immunità fil-pajjiż, ħeġġet biex il-pubbliku jersaq l quddiem mat-tilqim għaliex huwa essenzjali nevitaw il-mart infettiv u ma nipperikolawx saħħet iċ-ċittadini Maltin, anke billi tintefa' aktar pressjoni bla bżonn fuq l-isptarijiet f'dan iż-żmien ta' pandemija. Farrugia Sant'Angelo appellat lil kull min żamm lura milli jmur jieħu xi tilqima f'dawn ix-xahrej li għaddew sabiex iċempel fuq 2568 0299 ħalli jsirilhom appuntament tat-tilqima li qabżu fl-eqreb ċentru tas-saħħa.